Nhar Is-Sibt li ġej barra l-MFCC ta' Qali se jkun hemm kunċert minn Orkestra live bla ħlas fejn l-udjenza se tattendi u tgawdi minn dan l-ispettaklu mill-vetturi tagħhom. Dan il-kunċert interattiv bl-isem Park and Joy għandu l-barka tal-awtoritajiet tas-saħħa, hekk kif se jkun qed isegwi l-miżuri kollha ta' prekawzjoni u se tgawdih mill-karozza tiegħek. Il-kunċert se jkun jinkludi n-numru ta' artisti. One News żar il-post waqt il-provi u tkellem mad-direttur artistiku ta' dan il-kunċert Anton Farrugia. Huwa spjega kif dan il-kunċert se jkun l-ewwel tax-xorta tiegħu f'pajjiżna fiċ-ċirkostanzi li ngħixu fihom illum kawża tal-imxija. Din hija mużika kollha retro, 60s u 70s, għandek orkestra sħiħa live, għandek il-percussions, għandek il-brass, il-brass house unit u l-interattivity tagħha din li ħajkun sabiħ ġifieri is-soltu l-artisti jgħid pereżempju n-nisa u l-irġiel jgħidu xi ħaġa, darba se nużaw il-karozzi, id-dwar tal-karozzi, il-ħornijiet. One News tkellem ukoll ma' Carolina Juice minn Festivals Malta li spjegat kif dan l-avveniment sa' tip drive-in mistenni jitgawda minn madwar 100 karozza differenti. Nhar Is-Sibt li ġej għandna żewġ performances, waħda fit-8:30 u l-oħra fl-10:30, ħajkun qed isir l-MFCC ta' Qali. In-nies irridu jibbukjaw il-post tagħhom minn fuq is-sit tagħna www.festivals.mt.